tara d-dilajr nannu. Natukom merħba fid-dar ta' Alla, namlu din iċ-ċelebrazzjoni flimkien fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-kol. Nselmu lilkom preżenti hawnhekk f'dan is-santwarju nazzjonali tal-Madonna. Tislima lil dawk li qegħdin ma' qudiemna mill-qrib u mill-bogħod. Illum qed ngħidu grazzi lil Alla nitolbu għad-donaturi tad-demm. Ġunju huwa x-xahar relatat propju mad-donaturi tad-demm. Qed ninaqdu wkoll mal-Knisja Universali f'dan iż-żmien tal-Ġublew u nitolbu wkoll għall-isportivi illi l-lejla u għada Papa Leon 14. Nifurħu wkoll ma' diversi koppji li qegħdin jiċċelebraw l-anniversarju oħrajn nies jiċċelebraw eluq snihom, Tony u Connie Borch li jiċċelebraw il-50 anniversarju miż-żwieġ tagħhom. Ħuti nitolbu maħfra mid-dnubiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emin billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet. ċiflat il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġie. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qat talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Wara li l-ħatladda ċelebrajna il-milja tal-Eid, Eid il-50, issa ħan iċċelebraw it-Trinità Qaddisa. Nitolbu. U Alla Missier, int bat fid-dinja l-kelma tal-verità, l-Ispirtu tal-Qdusija u rejtna l-misteru tiegħek għatina li nistaqarru fidi vera. Nemnu fit-Trinità Qaddisa u naduraw Alla wieħed fit-tliet persuni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Il-erf kien jeżisti sa minn qabel ma bdiet l-art. Qari mill-ktieb tal-Proverbi. Dan jgħid l-erf ta' Alla. Il-mulej kellu lili sa mill-bidu ta' emilu. Sa minn qabel l-eqdem emejjel tiegħu. Sa minn dejjem twaqqaft mill-bidu qabel ma bdiet id-dinja. Kienet m'hemmx li bħala l-kbar meta tnissilt jien. Kienet m'hemmx ejjun inixxu l-ilma qabel ma tqedu l-muntani, qabel l-oljiet jien twelidt. Kien għadu ma għamilx l-art bir-raba tagħha, u lanqas l-ewwel traba tal-art. Meta ħejja smewiet jien kont hemm. Meta ħasses dawra fuq wiċċ il-baħar kbir. Meta saħħaħ is-smewiet hemm fuq u qiegħed fis-sod in-nixxijat ta' qiegħ il-baħar. Meta ħażżes trufijiet il-baħar biex l-ilmijiet ma jaqbżux trufhom. Meta qiegħed issisin l-art jien kont ma' ġenbu bħala tfajjel l-għaxqa tiegħu.
Jum wara ieħor nitlieb il-ħin kollu qudiemu, nitlieb fuq l-art imħejjija għall-bnedmin, nitaxxaq buliet il-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ngħidu flimkien mulej Sittana kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Mulej Sittana kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Inħares lejn ismawiet Emil Subajk, il-qamar u l-kwiekeb li intqed fihom. X'inhu l-bniedem li fih jiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih, ngħidu flimkien mulej Sittana kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Ftit inqas mill-Alla tamiltu, bis-seb u ġmiel żejjintu, qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk, ngħidu flimkien mulej Sittana kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Kollox taħt riġleħ qetlu, in-naċ u l-baqar kollha, sal-bejjem tax-xari, l-asafar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu jitterraq fil-baħar, ngħidu flimkien mulej Sittana kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Romani. Ħuti, issa li aħna ġustifikati bil-fidi għandna islim ta' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Permezz tiegħu għandna idħul bil-fidi għal din il-grazzja li fija qegħdin. Aħna niftaħru bit-tama li għandna u li qed niksbu l-glorja ta' Alla. Mhux biss dan, imma niftaħru wkoll bis-sofferenzi għax nafu li s-sofferenza iġġib is-sabar. Is-sabar irawwam il-ħila, il-ħila it-tama. U din it-tama ma tqarraqx bina għax l-imħabba ta' Alla issawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu s-Santu li kien mogħti lilna. Il-kelma tal-mulej. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu s-Santu, lill-mulej Alla li jum u li kien u li għad irid jiġi. Alleluja! Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: baqali ħafna x'ngħidilkom, imma għalissa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità iwassalkom għall-verità kollha, għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini l-glorja għax jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-Missier huwa tiegħi, għalhekk qed li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej bil-qari tal-Vanġelu. Il-kelma tal-Alla llum tiffoka, tixħed spotlight fuq il-verità ta' Alla. F'riċerka li saret dal-aħħar Malta
Saqsew lil ħafna nies imma inti temmen f'Alla? U l-fuq minn 80% kważi 90 biex ma ngħidux 89. Jinteressana li nemmnu f'Alla, jistgħu jkunu Kristjani, jistgħu jkunu anke ta' reliġjonijiet oħra, imma fl-eżistenza t'Alla jemmnu. Imbagħad naqgħu taħt il-50%, xi 42%, hekk jirriżulta li I believe but I don't belong. Jiena nemmen imma ma nħossniex parti, ma nipparteċipax, ma ngħix il-fidi tiegħi f'komunità. X'qed ngħid dal-kliem? Għaliex faċilment nistgħu ngħidu ara, ħafna nies jemmnu imma ngħaddu mingħajru ta' dak l-aħħar numru jirrifletti il-mod I don't belong illi jiena ngħaddi mingħajr esperjenza t'Alla, mingħajr knisja, u din m'hemmx għalfejn ngħidilkom jien, tarawha intom tħossuha u tifhmuha min għandu n-nepputijiet, min għandu l-uliet, min jgħix familja, min jgħix f'soċjetà, tafu x'qed jiġri fl-ambjenti tagħna. U allura jiena ngħid imma x'nambih? Kif tħares lejk innifsek quddiem il-verità tiegħek innifsek? Jagħmel differenza jekk hemm Alla f'ħajtek u mhux hemm? Wieġeb. Jagħmel differenza? Kif jien inħares lejn ta' madwari l-oħrajn temmen u ma temmenx, għal ħafna imma għal ħafna iwa. Wieġeb, tagħmel differenza? U jerġa' jgħidulek u x'nambuh lil Alla? X'inniġi biex inħares lejn il-ħolqien ta' madwari? Li temmen u ma temmenx teqret jew tieħux ħsieb l-istess, saħtek, ħajtek, iż-sbuħija tal-ħolqien. Mbagħad immorru iktar fil-fond. U x'nambih meta nkun imbagħti? Tbagħti meta temmen u tbagħti ma temmenx l-istess? U x'tambih lil Alla? Għalfejn tmur qudies, għalfejn titlob, għalfejn nadurah, jekk wara dawn l-4 ijiem il-kapitlu jagħlaq. Temmen u ma temmenx quddiem il-mewt xorta jew le. Il-Vanġelu tal-lum huwa ftit versi meħud mill-aħħar diskors ta' Ġesu. U Ġesu qed jgħidilna jien hija tagħlikom biex tifhem int min int. X'qed tagħmel hawn? Nejġejja u fejn sejra. Li tara fil-verità, il-verità ifisser li jiena ninduna li jien maħbub minn Alla. U lilek Alla mhux biss ħalqek, mhux biss ħabbek, mhux biss ħafirlek u jaffirlek, imma ma jridx jitilfek, anzi bħalissa qed isalvak. Ma jridikx tintilef, jiġifieri ma jridikx tiddispra, ma jridikx toqgħod fid-dwejja, ma jridikx toqgħod tgħid tiġi nagħmel hawn, għalfejn qegħdin hawn, x'qed nagħmlu hawn. Ġesu qed jgħid u llum niskopru lill-Missier, il-Missier li ħalaqna. Dak il-Missier li jurijulna Ġesu. Għalissa ma nistax ngħidilkom kollox għal fl-aħħar ċena, imma għad tifmu l-verità. Missier li joħloq u għadu joħloq sal-lum. Iben li sar bniedem bħalna u ġie libes il-laħam. L-esperjenza tagħna l-bnedmin miet biex aħna ma mmutux. Tela fuq is-salib
biex ma nibqgħux fid-dnub tagħna. Tela fuq is-salib għax ix-xitan infern sħiħ ma jista' jagħmlilna xejn. U batilna l-Ispirtu Santu li llum bħalissa qed jenni nitkellem u lilek qed jgħinek tgħix u tisma' biex tilqa' dil-kelma. Ejjew hekk inħarsu lejn il-Madonna ta' Pinu il-lejla. U f'dan il-post ta' għażiż fejn qalbna tinġibed kif ħadida tinġibed lejn kalamita, il-qalb tal-bint tal-iben tersaq lejn l-om. U f'dan ix-xahar ta' Ġunju marbut ħafna mad-dera jew il-leħen is-sejħa li l-Madonna għamlet f'dan il-post. Hekk jew nitolbuha biex nagħmlu qabża. X'qed nagħmel hawn? Jien nemmen fall imma bieħu minn ajru xorta, x'nambih u żgur li mhux xorta. Ngħaddi xorta mill-istorja li hemm miktuba għalija, imma l-mod kif inħares l-istorja jibsa kemm jibsa, sabiħa kemm sabiħa, għax għandi l-Alla miegħi il-viżjoni tal-fidi kif inħares lejn il-ġrajiet tiegħi ta' dawk ta' madwari, x'qed jiġri fid-dinja, x'qed jiġri lil-ħolqien, meta ngħaddi mill-problemi u s-salib, meta niffaċċja il-mewt. Iwa, jagħmel differenza għal Ġesu jagħmel, għalik jiddependi minnek. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħala jis-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Mal-missier u bih sar kollox. Nżel mismewiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Bħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuha għalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet difnuh f'tielet jum għam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja, jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej jagħti ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li jum weġġa flimkien mal-missier u mal-liben u tkellem fom il-profeti, knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistaqar ma' mudija waħda għal-mafra ta' dnubien, nistenna l-qawma mill-jumwiet. Hekk issa wasal il-mument li fih se nresqu t-talb u l-intenzjonijiet tagħna. Għal-missjonarji biex ikomplu jxandru l-kelma u jwasslu l-bnedmin għas-salvazzjoni permezz tal-mamudija nitolbu. Għal-min jaħdem biex itaffi l-mart permezz tax-xjenza medika u tal-ħidma volontarja u għal-min jiddefendi l-ħajja li jidon tiegħek nitolbu. Għat-tfal li jagħmlu l-ewwel tqarbina kif ukoll għall-ġenituri tagħhom biex jgħinuhom jikbru fil-fidi nitolbu. Għal din il-komunità nisranija li tinġabar f'din il-Knisja biex tgħix fl-ispirtu ta' wliedek permezz tal-għaqda u l-imħabba li huma sinjali tal-preżenza tiegħek nitolbu. F'dan iż-żmien li iktar minn fi żminijiet oħra niftakru fl-eżistana li ħallewna. Nitolbu wkoll mulej għall-erwieħ tad-donaturi tad-demm li ħallewna. Għamel mulej li iktar nies jimxu fuq l-eżempju ta' dawn il-persuni biex tkompli tikber il-kultura tas-solidarjetà u ħajja nitolbu. Nitolbu għal dawk in-nies li tilfu xi ħadd għażiż
Nitolbu wkoll għal żewġ żgħażagħ illi nhar il-ġimgħa li ġejja l-Isqof Anton se jordnawhom djakni ta' Kristu. Dan huwa rigal kbir fi żminijietna. Samuel Aquilina mill-parroċċja ta' San George, Victoria, u Marlon Victor Bajjada mill-parroċċja ta' Kerċe. Hekk nitolbu għalihom u għas-seminaristi u għall-familji. Hekk biex nibqgħu nkunu bennina ta' vokazzjonijiet. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Idmitna fuq altarek tal-artu xogħol il-bniedem minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek mill-fitbek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ għana u niema tagħna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, qaddes dawn l-offerti, aħna nsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom inti tagħmel stess minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom u nerfo lubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Ma' ibnek il-waħdini ma' l-Ispirtu Santu int Alla wieħed. Mulej wieħed, mhux għax waħda l-persuna, imma għax it-tlet persuni in-natura hi l-istess waħda. Dak li antarraftna u aħna nemnu dwarek, nemnuh dwar ibnek u xejn inqas nemnuh dwar l-Ispirtu Santu. Hekk fl-istqarrija tal-fidi naduraw tlet persuni, natura waħda, maqudin, mażulin minn xulxin imma indaqs fil-kobor. Għalhekk ninaqdu mal-anġlu u l-qaddisin u bil-qalb intennulek qaddis. Osanna floritas. Osanna floritas. Qaddis tassew int mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu illi meta kien ser jingħata minn rajħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Imbagħad qalilhom għamlu dan tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs nixorbu dal-kalċi inħabru l-mewt tiegħek mulej samati. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr. Int oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqgħadna ġisem wieħed lilna li qed nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu mulej. Ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba mal-Papa Ljuni 14, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-benefatturi mejtin bħala d-donaturi tad-dem. Ftakar fil-mejtin kollha l-aktar dawk li mietu matul din il-ġimgħa. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbib tiegħi hawnhekk għandna l-Ġesu ħaj, nagħmlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi, paċi li tant teħtieġ id-dinja tal-lum, paċi fil-familji tagħna, paċi fil-qlub tagħna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li qed l-apostli qed tgħidu llejla lilna. Nħallilkom is-sliem. Natikom is-slim tiegħi tħarix lejn dnubietna, ħares il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim waqda li trid fint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l xulxin. Nejdu flimkien u nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin. Ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Qarbina tax-xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab fis-sagrament tal-Ewkaristija. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nagħli għax offendejtek. Nixtieq nirċevik fis-sider tiegħi. Ma nistax nirċevik sagramentalment. Għalhekk nirċevik spiritwalment. O Ġesu, ejja għandi,
irrid inħobbok issa, irrid inħobbok dejjem iżjed. La tħallina qatt ninfiret minnek. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. biex tifdi amara ġmielek ta' suritna iżjed bni.
Lejla għada nejdu iktar din it-talba li tfakkarna fit-Trinità Qaddisa. Kull meta nsemmu dawn l-ismijiet eżies imbaxxu rasna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu Mulej qawwina fir-ruħ u l-ġisem bis-saħħa ta' din it-qarbina bl-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni Alla wieħed minn dejjem u għal dejjem bi Kristus Sidna. L-aħħar tal-Quddisa ngħidu 3 Ave Marijiet. Hekk talbet il-Madonna hawnhekk. U din id-devozzjoni intom wasluha lit-tfal, wasluha liż-żgħażagħ lill-familji. Ekku nitolbu biex il-lejla għada ħadd ma jibqa' l-bogħod mill-Ewkaristija. I belong because I believe. I believe, so I belong to the love of God in His church. Ukoll wara dawk li jixtiequ, partikolarment dawk li għandhom xi anniversarju, kif nagħmlu nhar ta' Sibt, nidħlu fil-kappella u hemmhekk nagħmlu ftit talb flimkien u anke talb partikolari. L-aktar minnkom li ġejtu biex titolbu jew tresqu t-talb f'riġlejn il-Madonna. Ejjew nitolbu wkoll għal dawk li ma qalowx grazzja. Issa dawn il-ġranet se jkunu ġranet ta' preparazzjoni għaliex fit-23 ta' Ġunju infakru s-sejħa tal-Madonna. Mhux qed ngħid 22 għax ħajaħbad il-ħadd u allura għall-festa tal-Korpus, is-solennità tal-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Araw ftit il-programm ikunu momenti partikolari, il-ġranet tas-Sibt, il-Ħadd u t-Tnejn. Inkunu qegħdin inżejnu wkoll is-santwarju. Dawk minnkom li għandhom fjuri imma l-iktar weraq tal-Bella Donna ġibuhomna fis-sagristija sa nhar l-Erba' li ġejja. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija. Issa fis-sija u Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba. Insellmula flimkien Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.